persuna teta żgħira li jkollha self-esteem baxx jew nuqqas ta' konfidenza fil-pubbliku, kif tista' teleb din il-mistħija? Drama minn età żgħira tgħin u jekk tgħin minn fejn tista' tibda? Idea tajba. Għaw domanda oħra tajba. Il-ġenituri jekk jindunaw bija di jagħmlu tajjeb li jgħinu din is-self-esteem ħafna kemm jista' jkun tifħir ta' prezza dak li qed jagħmlu jekk it-tfal iridu juruk xi ħaġa waqqaf dik li tagħmel wara jekk tjomli hemm ħafna ħin mant il-ġenituri jibda naħseb fl-esperjenza tiegħi ħanejdu hekk jgħin fis-self-esteem ta' tfal li kien turjom li huma importanti ħafna għax hekk it-tfal jekk ma tihomx importanti inti min iżżid ħajtihom l-importanza sewwa. Ġifieri minn età żgħira dik tgħin. Issa hemm drama, teatru hekk ħajjgħinuhom jippreżentaw ruhom. Ġifieri dik nemmen fiha wkoll drama minn età żgħira, mhux neċessarjament għax ħajsiru atturi, imma dik li jgħinu jaħdmu ma' nies u jippreżentaw. L-istess konfidenza li jieħdu minn drama jista' anke jieħdu minn sports u hekk, ġifieri mhix hemm xi ħaġa kbira. Ukoll it-tfal anke character study it-tfal ara meta jikbru n-nies ma tantx jibidlu ħafna. Jekk għandek raġel ta' 23 sena li huwa hekk, ta' 65 sena ma tantx ħaj jinbidel ħafna. Sewwa, imma tfal minn sena oħra jinbidlu ħafna. Ġifieri jekk għandek tfal jekk ngħidu inqas minn 14 li għandhom self-esteem baxxa ma jfissirx li ħajsiru adulti self-esteem baxxa. Tfal ma tihomx hemm mill-istudju l character study it-tfal jinbidlu ħafna. Ġifieri kieku forsi mhux wert tiffissa ħafna fuq jekk inti ġenitur għandek it-tifel jew tifla naqas jistħu tihom ċans li ikunu bħala ġenituri hija naturali li tinkwieta għal kull ħaġa ta' xejn. Xi ħaġa tkun tiġi t-tifel tiegħek tinkwieta u tiġi xi ħadd ieħor tgħidu hija dik tagħti. Ma jkun tiegħek naturali li tinkwieta għandna niftakar sleepless nights fuq xuċati, sewwa, naturali tinkwieta. Ma tfal naħseb jitħallim tu għatfall, jekk tittorjom l-inkoraġġiment u tfal jimitaw il-behavior li jaraw madwarhom jew il-medja li tħallihom jikkonsmaw it-tfal minn fejn ġifieri ħafna drabi tfal huma riflessjoni tan-nies li turabbuhom. Issa jekk kull ġenituri jew kien nanniet jekk il-YouTube ħajkun riflessjoni qatt ma rajt tfal jiena li il-behavior tagħhom, l-imġiba tagħhom kienet differenti ħafna mill-ġenituri. Ġenituri forsi kapaċi jaħbuha ċertu iktar socialized negattivi ma tfal ma kont ma talmuhx. Ma jekk naħseb mid-dar jibda ta' il-konfidenza dik li anke meta tkun qed tikkoreġihom mux kif m'intix kapaċi. U di ħaġa narawha ta' stran milux kont l-spiżjar u kellha mara bit-tifla ħdejha u tifla messita biex tkellimha. Reġa' tostra xi trid. Lallu tifla ta' xi 6 snin bħal speċi ħafna nies jitkellmu. Reġa' tostra xi trid u darba oħra kien hemm rajt tifla oħra jew tifel ma kemm ma naħmilix dik il-kelma. Kemm ma naħmilx dik il-kelma. Kemm ma smajt illallu jien hekk tkun taqbdu dat-tiflu tanqu il-tfal hekk vera ħastra u daw bil-fors dat tfal ħajkollhom irabbu jew xell jew jitkissru jew irabbu xell ġifieri hija ħastra speċi tiġilek meta nies ikollhom it-tfal meta jew kellhom tfal huma stess bħal speċi imma kieku jien ma nippreokkupax ruħi jekk it-tfal ikollhom self-esteem baxxa speċjalment ikunu inqas minn 14 jekk torjhom l-attenzjoni u tfaħħarhom u naħseb m'hemmx għalfejn jekk torjhom li tfaħħarhom dejjem imma tfal. Jekk hemm xi ħaġa ħażina. Le fis-sens li jekk jiġu pereżempju naf iddoqqulek biċċa mużika u mhijiex eċċellenti anzi hija pjuttost ħażina. X'inhu kif reazzjoni? Kważi dejjem ta' jekk bil-proset qed timpruvja. Jekk ikun vera bħal speċi jkun noħroġ il-mobile biex nifilmhom nibgħatu anke jekk tkun diżastruża l-biċċa mużika. Jekk tkun diżastru jindunaw ma li diżastru jgħidu li ħanerġa' mela bħal speċi. Rari nitlef l-rari ngħajjed magħhom xi jkun bil-fors, pereżempju minnu krem. Le mhux tajjed magħhom doqqolek diska taqbad tajjed. Pereżempju meta ġibu se ngħidu l-kbir ġab marki tal-eżami mhux tajbin.
nilu li l-marki mhux tajbin, tista' tagħmel ħafna aħjar. Kien hemm logħba li kien konna xtrajnilu fuq l-Steam ma setax jilagħba. Għaddu sissa ma jistax jilagħba, jrid tiġi bil-marki tal-aħħar tas-sena biex kun jista' jilagħab lil-logħba. Affarijiet żgħażagħ. Imma Mhux li tiddistruġġih. Inti meta ċanfru tkun ovvja li ċanfira ġejja minn posta mħabba. U inti fir-rextar biex inti b'nedmi meta tirrexa l-udjenza tipperswadihom li l-karattru vera, inti tittemnu. The secret to acting is not to act, but to be. Ġifieri mhux qed nirrexta li jiena mdejja, imma vera tinħossni mdejja b'sitwazzjoni ħalli l-udjenza jekk jiena nemmen dak li qed inħoss, dak li nirrexta, dak li nemnu l-karattru, l-udjenza m'għandix xelta ħlif li temnu wkoll. Ġifieri qed tkellem it-tfal, jekk it-tfal qed tgħidilhom għaxġabu markiżina, jew strat, għamilna kemm toqgħod lura. Iż-żgħar tiegħi pereżempju kull ritratt li bagħtu tal-iskola dejjem fil-periferija, dejjem fil-kantuniera, dejjem fuq wara, dejjem hekk fil-lunch ħabib xi wieħed għandu. Bħalissa ma rabtux miegħu bħal speċi hemm kellem il-dak titfadek il-pressure fuqu. Nagħtuh l-attenzjoni aħna, mbagħad pereżempju kellhom milux fil-miliet kellhom kunċert u kollha u rrid jagħmel stand-up show waħdu. Qedlu ħanejn nista' niktibulek le kollox hu. Naqra su jifsajk u tara ħed strong kitbu mar rehearsja ġie lura d-dar u ġie mbikkem għax kien toħossu konfidenti, mbagħad xi tefaħ on stage bida jibża. Kellu l-mikrofon f'idejh, koll it-teacher dejjem tgħidu biex iżomm il-mikrofon sew għax ħadd ma kien qed jisimgħu u issa għandu intriga ruħu li tliġimat oħra jagħmel dilect u jibki. Ħalli jgħaddi, ħalli la jgħaddi bħal speċi, u bagħad ngħajja nipprattikawha. Tal-light speaker minn tagħna, tal-light microphone fil-kamra tas-sodda lejtlu bħal speċi msiken il-ġirien u prattika bil-microphone biex jisma' lilu sew u domna u bil-feedback u hekk u ħdimna fek u mbagħad tellaħħa u le mbagħad mara għandna l-video kien vera hekk hemm xorta issa m'għandux dik il-konfidenza viżibbli, ma kwit minnu, ma l-inqas kuntent, paċi jekk turi ma tfallet tipanika biex ħaġa naħseb li dik jieħdu mill-ġenituri u forsi tippanikjhom ukoll u dik naħseb l-ar ħaġa li tżajjhom tfal li jkollok pereżempju tifel jew tifla, a child ta' xi 7 snin u tintroduċih bħala mistħi. Dak mistħi, dak żaqqiq, dak għażin. Jekk tintroduċih, dik taraħ anke teachers tal-iskola dak naqa' mistħi miskin. So dak jikber jaċċetta li huwa mistħi. U vera mistħi forsi llum, forsi sena oħra mhux ħajkun mistħi, forsi sena oħra jagħmur xi vakanza fis-sajf jaqta' xahar jikber piet u ħajjiġilek hemm konfidenti bħal speċi. Imma jekk timbraħħhom it-tfal ta' dajra, it-tfal qatt ma jkunu mod. Millum għal jinbidlu. Dik hija fatt ta' developmental psychology. So forsi jkunu hekk għadha jkunu hekk. Illum ħobbu hekk għadha ma jħobbux hekk. Forsi mhux illum għal-għada, imma ġeneralment minn sena oħra jinbidlu. Ġifieri naħseb it-tfal, imma jekk torjhom l-imħabba li inti il-ġenituri tagħhom taċċettom u tuħu gost għat-talħin magħhom. Naħseb tejn il-konferenza aktar minn drama school. Drama school tejn ukoll, ovvjament. Imma mid-dar ma tistax inti tissubcontractja id-dover tiegħek bħala ġenitur fuq in-nies. Mela tlaqna.